Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella l-ġimma filgħodu fetaħ kawża tal-ibel kontra l-Istazzjon Nazzjonalista Net Television ta ta -nazjonalista ta u tas-sit elettroniku tal-Partit Nazzjonalista Malta Right Now wara rapporti mal famanti li xandru fil-jiem li Fil-ibel -e li kien firmat mill-Avokat Tony Abela kien spiegati il-falsità tal-aħbar xandra mill-Istazzjon tal-Partit Nazzjonalista li fija kien allegati li kellu proprjetà ma kien iċim daħla fil-dikjerazzjoni tal-assitijaw. Il-Partit Nazjonalista għal li fil-dikjarazzjoni tal-assieti għaw il-Ministru Vella naqas li id-dikjara propietali li t-konsisti villa fil-triq sangrgor fil-Zajtun. Skont il-Partit Nazjonalista fil-dikjarazzjoni t George Vella biksur tal kodiċi tal-etika tal-membri tal-kabinet ma dikjarax din il-villa. Net televizjina għallega li l-post residenziali tal-Ministru Vella fil żejtun kien propietati għaw meta fil-fat kiku għamlu riċerki kien jirrizultalom li dan muwix minnu. Il-propieta in kwestjoni fi triq sanger għor ma ta' meġ parti mil komunjoni tal akwist izda ija propieta tal maratijaw. Għalekwa ma kienx obligat li jiddikjara l-post fid dikjarazzjoni tal-assi ministeriali għalix huwa ma kellux interess ta' propieta' fiħ.